Hyundai. New thinking, new possibilities. Let's go supermarket. Is-seri ta' tajb iż-żis telespettaturi nilqgħukom għal Show Off TV. Kif tafu tajjeb waqt Show Off TV ma nkunx qiegħed waħdi. Tkun qiegħda takkumpanjani, però kif taqbad tgħid tħarbatni naqra wkoll dik li leħħina qisu violin u min jaf kif qattatu San Martin. Sinjuri nilqgħu fostna lil La Monolita! Għandek pa' sejnum bil-mandolina. Għafila. X'kien bil-mandolina l-lu? Għax Owen, peress li situazzjoni finanzjarja ta' għana edha naqabatuta fuq Show Off TV, għet għan organizza Greek Night fil-ġnien. Torganizza Greek Night fil-ġnien. Mela, bisfin, blikel, kant, u fl-ħar għan kisru l-platti. Kisser l-platti, x'inti tgħid, x'għad għamel? Trid tiġi 15 euros, jekk iġibel xi ħadd ieħor, nħallilek diskawnt tiġi 29. Inti bis-serjetà tgħid la tibda biħ il-biljetti. Ħajla ġa għandi żewġ runners ma' lights tal-Marsa. Inti qed tiġġenna nħaġġib in-nisa hawnhekk ikissru kull ma' wara mħammur iwaqqafhom, ma tarax taqba' tiġġibha lan-nisa hawnhekk biħ il-biljetti. X'affarijiet da wara mħammur iwaqqafhom. Mela vera sejjer? Mela mhux bis-serjetà. Isma'ni tihom dias tagħhom. Tagħhom ġib. Għabel ma nkisser il-kitarra jien, tivvinta l-Greek Night. Anzi, għara jien mifeħireċ minn ġoġinin, tħarbatni wahdej wan. Tibiqaw il-biljetti. Tela, tela. Viola, all right, itħol hi, itħol. Itħol, Viola. Poġġi, namillek naqra kafe? Le, grazzi, grazzi. Poġġi mela Viola, poġġi. Grazzi. Allura, Viola, xi tgħidli naqra fuqek? Jiena Viola, għandi 33 sena, naqa' taħt l-istilla ta' Virgo, indoq il-pjanu, il-klarinett, il-kitarra u l-violin. Inħobb l-annimali, inħobb nagħmel il-kejkijiet u jiena persuna determinata ħafna. Tajjeb Viola, tajjeb, tajjeb. Allura jiġifieri inti bħalissa m'intix qed taħdem mhux hekk? Le, le, m'intix qed naħdem. U kelli ngħidlek tibda tkun tista' tibda mill-ewwel. Iviva, mela, mela. Kemm ilek li waqaf mix-xogħol? Ġimgħa. U kemm kont ilek magħhom? Ġimgħa. Tiddejja jekk insaqsik xkont tagħmel qabel? Jiena il-ġob tiegħi qabel kien bħala pumpira. Pumpir? Pumpir xiku? Pumpira. Firefighter. Tajjeb mela ġifri imħarġa f'health and safety wkoll inti. Ta' anke jinqal għandna short circuit, tajba. Ismani, kurzita, fejn tistudja għall-pumpira? Għax propjament, jiena ma studjajt għall-pumpira, jiena banking studjajt. Banking. Imma sirt pumpira. Iva, għax xogħol ma bedixi tini daqshekk sodisfazzjon. U kelli bżonn change. U kemm dom tistudja banking? Erba' snin. U kemm dom taħdem banking? Mhux daqshekk, ta' għax irrealizzajt li n-numri ma joddux għalija. Tajjeb Viola, tajjeb. Kieku kelli nsaqsik, kurzita waħda, għalxiex għażilt li tapplika l-mana? Kelli bżonn change, mbagħad rajt l-avviż. Ippermetti li ftit. U l-job description li qrajt isu japplika għalija. U qed ħanapplika. Show Off TV qed infittxu neni fuq bażi full time. Ħinijiet flessibbli. Il-kandidat ideali għandu jkun imħarreġ ukoll fuq
animal training. Idealment ukoll b'liċenzja ta' night security. Food handling korsu huwa meħtieġ. Għarfien f'inġinerija u teknoloġija hija essenzjali. Kandidati ideali jkunu jitkellmu aktar minn żewġ lingwi. Tajjeb, tajjeb, eżatt. Ara ħanejdlek, Viola. Jiena nammira ħafna nies bħalek li ma jibżgħux mill-bidla, li huma konfidenti u juru li ma jibżgħux minn challenge. Jiena ara ħanejlek għandi bżonn persuna responsabbli u matura. Dina hija dażajra u jiena biex nibata nursery u toqgħod tikbri u nwassal hemmhekk toqgħod il-kedet. Aħjar nistanija tikberna, għara għak jow bekk, jek ikolli neni, nistan nibda nġiba miegħi xogħol, imqarsa kemm ma titfarfar. Mhux hekk ja ħasra u dejt uħodha n-nerseri. U ħanajlek issa tibda l-kesħa jasra. Fix-xitwa tqajji ma' kmieni u toħroġa hux. Ħalla qehilek, tiexha qatt ma ltqajt magħha. Ismani, sa' mill-ewwel tidra man-nies. Minu tax qed toħu neb u naħsada. Spy. Spy, xeħlew ta' jisem. Issa Viola, ħanilek sa' namlu, ejja noħorġu. Naqra barra, tista' tibda probation. All right, ejja naqra barra, nġiblek il-handbag. Kemm għandha żmien? Sena. Xeħlew. Ibda probation. Issa niġi nkellmek, ta'? Nibqem barra. Ġi ħadd titgrazzja miegħek, ta'? Ibqem barra lissa, ibqem barra. Mbagħad niġi nkellmek. Oqgħod bil-għal ta' Spy. Brava, brava. Dik il-lady jisimha Viola. Ajma, x'keddaħat, kważi sa tal-barrani kellimur niġri. Ajma, ajma, x'imma. Kemmilek tajjeb ta'? Sej, kont qed induru naqas. Isma' kull din uħudu bġid. Għax ara x'naqa sorpriża għandi għalik. X'inhuma? Kemm ġitna tajba, isma' poġġi naqbel qiegħda. Okej. Ajma. Jidgħu ġej lura, eżatt jew hekk. Qabel ma tħalt l-istudio int qajt mawed vera jħobb jara show of TV. Għalli kont qiegħed nisbarazza l-garax, għallu peress li intom vera ambjentati mas-60s, għalli kelli għandu ħafna vinyls tas-60s, għalli ħanaqbad kollox. X'eħlew? U għandikom kollox. X'kont qed tagħmel int? Xejn kont qed indur mal-ndur mal-istudio. Dak ħarsa naqa' suspettuża. Semmaħomli. Għasemmaħomli, għenim maħi. Għaw, tax bada jgħidli għallina ver organizzat, għallina dejjem kont nikteb id-dati fuqom u dejjem noqgħod nikteb l-informazzjoni. Le, tafx għallina għamiltom lok kaxxa kaxxa. Biex dejjem kont tista' tagħmel in-numru wieħed li kien hemm fir-renjunit ta' sena partikolari. Eżempju, dil-kaxxa fi ara 1916. Mela bħal hitlist li kienu jagħmlu fuq l-MTV. M'għadhomx jagħmlu dak. Le. 1916. Ejja, semmaħomli. Naraw naqra x'hemm jew. X'nagħmlu nibdew mis-65 jew mis-60? Mis-60 hu. Mis-60. Sinjuri, numru wieħed fir-Renjunit fis-sena 1960 kien hemm. Sekonda, għax di ma tantx naf. Taħdem hekk. Għatanna dijaw. Naraw naqra, nitfa' dijaw. Le, stenna, rid nitfih l-ewwel x'qed nagħmel hi. Mela. Tixela. Ma takx crash course kif tħaddem il-lana l-vinyl. Ara ġejja. Minu da, Manolita? Elvis Presley, the King. Kiss me, my darling. Dil kanzunetta kienet għamlet 8 ġibat fil-numru wieħed fl-1960 f'Novembru. Din il-kanzunetta ta' Elvis kienet hit kbira, tant kienet hit. L-imbagħad reġgħet telet numru wieħed fis-sena ta' f'meta? 2005. Ija, jiġili li minux kienet reġgħet. 2005, tara kemm kien ilu mejjet Elvis u xorta telet numru wieħed. Dan kien raġel li baqa' leġenda tista' tgħid sal-ġurnata tal-lum. Kont kuntenti jew kont ġejda kif żmien? Ma nafx mużikalment, però naħseb iva. It-tifla tiegħu taf x'isimha? X'isimha? Lisa Mary Presley kienet miż-żewġa lil Michael Jackson. Biss, kienet miż-żewġa lil Nicolas Cage ukoll. Ukoll. Sena 1962, Novembru ta' 1962. 61. 61. Naraw naqra x'kien hemm numru wieħed. Of course. Mela ħanit fidi, sibda waħda. All right. Mela, naqilgħu di. 1961 kien hemm. Nerġgħu naqra. Elvis reġa. Dareġ Elvis esatt fil-fatt. Elvis f'Novembru ta' 1961 kien ukollu fin-numru wieħed fil-qoċċata tal-klassifika. Elvis nistgħu ngħidu li fis-sittinijiet ovvjament bħalma kulħadd kien l-ikbar
artist li kien jeżistu fil-fatt din il-kanzunetta partikolari li qed nisimgħu bħalissa kienet għamlet erba' ġimgħat fin-numru wieħed, però tajb li ngħidu li Elvis bejn is-sena 1961 u s-sena 62 kellu 9 kanzunetti li telgħu fil-numru wieħed. Kaxkarhom is-sixteen. Kaxkarhom, kaxkarhom. Però wieħed miskin kif kien miet, vera kien miet b'mod traġiku u vera kien għandu. Mod ta' traġika, 1962, organizzata vera dan raġel. Ħanaraw naqra 1962. Numru wieħed f'Novembru ta' 1962, 1962 kien hemm ta' ħosni DJ. Mux narafa? Frank Ifield. Min jaf xintella u tal-memorja, l-lum. Frank Ifield, dak kien kantant Awstraljan. Li din il-kanzunetta partikolari għamlet ftit ġimgħat mhux ħażin fin-numru wieħed fl-Ingilterra. Kien popolari ħafna, kien jagħmel ħafna duetti wkoll, eżempju kien jagħmel duett ma' Only the Lonely Roy Orbison. Kif ukoll għamel duett ma' Cliff Richard. Dak li jagħmilux spiċċa fin-news fuq. Cliff Richard kien fl-news għall-aħbarijiet mhux daqshekk tajbin dal-aħħar kienet tiġi akkużat ta' xi abbuż jekk min ser żballux. Isma', ħan nisimgħu l-aħħar kanzunetta sfortunatament qiegħed jafas naqra l-ħin. Allura ħajkonna nisimgħu l-aħħar kanzunetta ħanżommu fl-ordni moru 1963. Mbagħad inkomplum dal-boħra. U għejd li naqra meta tisma' dil kanzunetta f'min tfakrek. When you walk through a storm, hold your head. Min jaf kemm hawn fans tal-Liverpool bħalissa li qegħdin jollu idejhom? Fil-fatt kienet telet fil-quċċata tal-klassifika fis-sena 1963 grazzi għat-tim tal-futbol tal-Liverpool. Għax fil-fatt din il-kanzunetta kienet ħarġet ħafna qabel, din il-kanzunetta ħarġet fl-1945. Interessanti, ma kontx naf. Mela, mbagħad il-tim tal-Liverpool adotta bħala l-kanzunetta tiegħu u għalhekk telet fil-quċċata tal-klassifika. Naf li tal-Liverpool imma jiena m'iniex daqshekk fan tal-futbol. Ma tal-futbolers fan inti? Ma m'iniżhom futbol. Ma nadix, onestament, ma nadix kas. Ma tatix kas? Ma nadix kas. Inti? Jena, jim Italjan nżon futbol. Ma fen? Fen, niju, iwa, ta' jek nara loba, niju għos nara, pero mux l-nuqot infittax li mmur nara loba. Aħis maħallik minnob, taf li qabad dilġu, għisu, fetaħli l-abtejt id-diski. Għan ordna pizza, ta? Eħe? Għan ordna delivery. Ordna delivery, ma jimportax. Ordna, ordna. Isak tafu blamment il-numru. All right, tistaqsi xa l-kirjanza ta'? Jien dejjem nistaqsi. Hello? Ejjes, għalli sa' jkun tamlu delivery, please? Aha, u inti ċaħġ inti. Nixtieq Margarita, kif ħaġġu bil-pizza? Mela, waħda Margarita. Aha, waħda chips bil-ħal u bil-ketchup bħal tal-festa. Bħal tal-festa. U waħda capricious. Capricious. Il-pizza. Aw tal-perżut u l-mushrooms. Ok, all right. Ma jafxini capricious. Ife, ma jafxini capricious, għax naħseb bħal maġġoranza tal-popolazzjoni jgħidilha capricciosa, mhux capricious. Aha. Capricciosa. Ħajja wadni. Isma' għalli sajgu mhux kapri. Kapriċċjoża. Kapriċċjoża. Ok, all right. Ok, sorry. Jien nifhem jienek nafa kapriċċis. All right. Ok. Isma' kemm ħin? Sija, all right, mela ħantik l-adress tad-dar. Ok, għandek bajru? Le xato? Mhux vera niċċajta. Qed niċċajta. Mela. Acapulco? Acapulco. Triq Brijuża, Zurich. Zurich. Malta? Fimni ma nafx jiena, Zurich wit wieħed naf li hemm mhux dej. Allura hi mhux l-istess neħissija, jiġu tagħmilna l-kju mhux l-istess jiġi Zurich, Zurich. X'jiġifieri m'għandix. Ħadd tgħid li m'għandix nagħmel ukoll. Mela sew, għax affarijiet. Qatali t-telefon. Hello? Qatali t-telefon. Qatali t-telefon. Qatali t-telefon.
Teħtort li għatalek il-telefon. Lura, taħan kellem il-manager. Iċċempel xej, poġġ bil-qeda. Iċċempel, iċċempel xej. Poġġ bil-qeda, ikkalma. Kem warjus, għatalek il-telefon. Mux warjus, għan idlek, jinn naħseb meskin ħasbek li ħtiġ bidlu saqaħ. L-ewel capricious fru capricciosa. Zjuri. Mux l-istess. Mux l-istess, eżat. Xatu, Acapulco, jinn naħseb ħasbek ħtiġ bidlu saqaħ dak, ma teħxtort. Te passaj rabjanti issa, kem wardi. Mwardi ċe, ħna ħammur għal waqfa zaħra ta' reklami, saf il-kas ħana jgħilek xtamel, għat mur id-dar, muset mur bil-ġuħ, mur id-dar, għamil toast, ċaħġa, sajja, ċaħġa u kull. Għajna nobot insajjar, ħanna pa bil-ġuħ, saġvini. Ismani, dilli tobot insajjar, tritti għafnara, u dilli doqtajt li ma tafx insajjar, għax inti tritti tgħallem insajjar. Fil-kas tiegħek ħana jgħilek manolita l-aħjar ħaġa, xi ħadd bħali, mhux irid ikel-ħuta, irid irid ikel-qasba. Ħud dal-ħin. Dik espressjoni, ġifieri xi ħadd irid ma jtikx l-ikel, però jrid jgħallmek is-sajjar. Azba ma' ninġifenka. Azba biex t-istati, ġifiri. Għadni mferfra kemmu għarju. Nafin minnej, ta' jġi biex jgħalmek s-sajjar inti li l-ek. Għamur għal għazajja reklami, nkunu ma' komin għal f-tiħor. Pawem, ma' xandik bżon nixat li jispirak biex tibda s-sajjar. Kemmu għarju, s-għatar il-telefon. Show Off TV, jirin grazzi. Show Off TV, grazzi għal Berokka. Il-laħwa kem tagħmel? Ajjejt, tagħni ġiru wara, ja? U dilla taħi mhux se tafdata. X'tafdhom? Mhux għalhekk ma rridx nibgħatha nursery, naw dimmaġina hu xi għaxra oħra bħalhar kif iġġenninhom il-kere, kif għad laħaq magħhom? Le, mhux. Isma' kieletx ħaġa. Le għadha ma kieletx xejn, tafx. Isma' man għal lif. Nista' nkellem lilek. Jew għandi bżonn xi lif. Fil-milit. Għanilek, dak l-għu inti t-kellem, pero lif tal-milit ma tanċi tina, ta? U kikum indek ma tanċi nkellmu għalissa? Għax, ifimni, ma tanċi ħajħu id-dija tajba tijak, għadek diħla u għajtolbu lif? Mill-lista jek fil-kas najf t-tlilu. Għax, ma t-tlilu xej, t-tlilu xej, għadek ma tafxa xin diħla, forsi għalek. Daqseg zur. Għan, ifimni, aħna, jina per eżempju nalli sobajja biex nkellmu. Aħna qegħdin ħażin miegħu taħna l-ħaddiema. Mhux qegħdin sew miegħu, nibżgħu minnu. Bis-serjetà? Rajtu x'attur fih. Ma jidhirx hekk fit-televixin. Allura il-paga, il-paga meta toħduha? Paga lotterija hi jien ma ntħallas mill-Mejju ta' 2013. Imma intom mhux issa bdejtu fil-programm. Fimni, ma jien inni naħdem fuq il-programm u inni snin issa nippjana li. Issa. Immur inkellem ftit lilu, jek nagħmel konoxxenza ftit lilu. Inti mhux biżejjed tkellem lili. Ta' jiena għalhekk inkellimhom jiena tal-ħaddiema ħaj għadek ma tafux inti l-ewwel, għadek ma tafux. Inse l-isma' minni ma nhar iwaħħal fik li dellikru twieq ikollek iġġelek taħsillu kull maw. Smani, ma dak jitħajjat tar burda ta' tajba naħseb. Żgur mhux burda ta' tajba dak hekk jirrabja, ma jkunx irid juri. Viola isma' minni, oqgħodaw, kieku minnek żombaxxa xi jarak, jien ħa nidħol sa ġewwa. Għax mhux qed jogħġobni kif qed jagħmel, kieku ikollhom bżonni dur id-dawla u ħabbat li ma tieqa' tal-ċina, tiċċaqnax. Oqgħodaw, ta', mbagħad niġi jien għalik. Dejt il-fittex, dejt il-fittex għemġo. U laqqa ta' temmen, xsibt kaxxa video. U meta rajt il-video, kemm tifla. Vera ta' da' u zgur ta' f'min jidi t-tifla, inti zgur ta' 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 mill-lowe. Ila t-poppa u d-dim, vera t-ħob t-derara. Għandek iktar minnhom daw. Jekk għandek iktar minnhom tiegħhom li ħalli anke Netflix inaħi l-abbonament. Noqgħod nara lilhom kuljum daw. Rajtek qudiem tiż-żatta ta' kemm kont ħobb tidher dak iż-żmien. X'kont inħobb nagħmel jiena? Ġej lil kelma. Kont ħobb tidher u kif jgħidu bil-Malti issirdu fil-għodu jurik. Għax mill-ewwel hekk kont inti qiegħed qudiem. L-ewwel nies
ix-xemx minn fil-ordu turik. U issa qbani naqra waħda u ħanissortija għad li tam minn iħobb jidher l-iktar. Qogħod li naqraw, ta'? Qogħod li naqraw. Għalfej għadi tal-li għadi daqshekk. X'qed tagħmel dik hemm? Ejja poġġi bil-qeda naqraw. X'ħad tagħmel eżatt imma? Anti ejja bil-qeda naqraw hekk. Mela qawwi. Poġġi bil-qeda. Anzi ħanġibdek il-paffa wara. Ħa toqgħod bil-qeda quddiem ħalli tara. Sa nagħmel. X'ħad tagħmel eżatt? Mela, din hija jiena sewwa. Aha. U din lajn ma tistax taqbis in-naħa tiegħi u dan int. All right. Għalfej qed tagħmel it-tikek. Għalfej qed tagħmel it-tikek. Mela. Nieħu saqajna l-ħalba. Mela Owen. 15-il sen ilu, isma' ħasewlin, 15-il sen ilu jiena kont mort nara comedy show il-Busket Roadhouse, tiftakru inti naħseb ifakrek f'xi ħaġa u xogħol. Imma tiftakar, ifakrek f'xi ħaġa. Comedy show, 15-il sen ilu. U dak iż-żmien jiena kont qed ah x'baż da warhom jikkumidja on stage kemm nixtieq u nix-xogħol tiegħi. Mela dak kien Owen. 15 years. Inżidu 3 snin qabel tagħmel minibugs fuq it-television jiġifieri dawk jammontaw għal 18 il-sena. Sorted? Ngħaddu fuqi Manolita Grek. Mela, jiena bdejt il-karriera tiegħi sewwa 7 snin ilu. Inżidu dik is-sena qabel meta provajt nidħol tiġi plus 1. Tiġi 8. Mbagħad l-erba' snin, jiġifieri minus l-erba' snin artistic break li ħadd, ħantellewha naqraw fuq, jiġu 4 snin plus 3 xhur li n-nies, jiġifieri 3 xhur minn sena jiġu 0.25. Issa ħanħassar naqraw, subajja ma jimportax, meta tara 18 u 4.25, 18 is greater then 4.25. Ġifiri, minn iħobb jidher ilek 18-il sena. Kont għadek u tieqfa' fix-xena ma tgħid nifs lil ħadd. Minn iħobb jidher ilek. Għandek żball, għandek żball. Dik mhux għax inhobb nidher iktar minnek. Dan għax il-karriera tiegħi hija ħafna iktar matura minn tiegħek. Eħe. Jiena naħseb issa qbad tixrif. Anzi, dan mhux iktar, eh? Eżist l-ispaturi dan mhux biss. Araw da. X'qed tivvinta? Għandu online fan club ukoll. Bl-online fan club imissek tal mistija. Ħan nibdew narawhom, mela. X'għamil teżatt? Mag b'wiċċu. Biex żgur ma li tiftaħ ħajnejk fil-għodu tara lilu. Bonġu Owen, kemm inti ħelu. Għax il-ġurnata minn fil-għodu turik, kif qed li inti mmaġnat tkun fil-għodu jtieħu bela temi għaj fil-għodu. Ma tħobbx tidher ukoll. Nagħmluha ħalli jaraw it-telespettaturi x'għandna. Nibtar. Kalendarju! Biżgur ikollok l-ar sena f'ħajtek, nibdew bl-ewwel stampa mbagħad nibdew Jannar, Frar, Marzu, April, Mejju, Ġunju, Lulju, insomma, jibqa sejjer sa Diċembru. Dak biex ikollok sena ma' Owen. L-ar sena ta' ħajtek tiġi. Beritta! Però din ifhimni din inti li ġuża x'jekk tilbisha x'hemmx tibża minnek, jiġri għamel xi ħaġa sew. Xirja sew għamiltha minn fuq il-website tiegħek qishek inti. Kalendarju ma' Beretta. Keychain. Biex iġġorra miegħek kull imkien. Keychain u biex. Mhux dak biss, biex ikollu l-fashion line ukoll, morna l-ħwejjeġ. Għal sitta taħt b'wiċċu tista' tgħidli min. Min taħseb li jixtrihom da għax ma nafx. Isma' fil-Valentine. Sekonda, sekonda, fil-Valentine's dak dejt x'kemm jinbeħ tex kien ikun hawn nisa jixtru ħar-raġel tagħhom. Ara vera għandek fans m'għandhom x'jagħmlu, eh? Isma'ni, u fuq kollox xi qed neħu gost narak li tixtri daqna naqra daw il-merchandise għax ara narak hekk kemm infaq kollox. 130 euro. Però użajt il-PayPal tiegħek. Użajt, sekonda, sekonda, dak il-legal li taqbad tuża l-PayPal tiegħek, ta' kif xrajt l-affarijiet bil-PayPal? Il-legal li xxerred dak il-materjal. Inti minn int? Jiena Viola, in-neni. Viola, di xini? Dik spy, jiena n-neni tagħha. Inti n-neni tagħha?
Min għalek biex titħolaw ġew, sorry, tamma. Propjament, ma kellix titħolaw ġew, Manolita qatli ma nitħolx ġew ma nibqa' hemm barra. Manolita, jiġifieri di ta' Manolita? Żguru. U Manolita qatlek imma biex toqgħod hemm barra jiġifieri biex tiġi hawn ġew? Le, propjament jiena qed naħdem hawnhekk bħala nieni ta' spaj. Taħdem hawnhekk? U kif bdejt taħdem hawnhekk? Mhux mill-avviż sa nhar il-ħadd fuq il-gazzetta. Li rittu neni, applikajt. Sekonda, sekonda, ġveri, inti nenni ta' di mir-reklam li ġabet Manolita fuq il-gazzetta nar il-ħar? Iva. Għax insejt, kont insejt jiena, għalek ta'. Għandi pjaċira. Xatli li smek? Viola. Viola, għandi pjaċira u jiena. Poġġin, għableda għan nitkellmu ftit, Viola. Poġġi ftit. Viola. Viola, ħaddi maġdida. Nenni ta' robot. Proset, tajjeb, għanna ħaddi maġdida. Poġġi, poġġi. Allura, kif int? Mhux ħażin, tajba, grazzi. U hekk, kif inti? Kuntenta biex xogħolek? Iva, ħafna ta' Manolita qaltli li huwa xogħol ta' sodisfazzjon. Mhux hekk. Ħafna. Manolita tinqal għal daw l-affarijiet, ta' biex tispjega daw l-affarijiet. U allura inti sodisfatta li inti nenni ta' robot? Ismani. Owi, dik mhux robot, dik spy, tafx, taf kemm tafu. Imma dal-aħħar il-Manolita bdiet tagħmilna ħafna affarijiet, taf tgara l-affarijiet. Ma kienet ġa toqgħod ilha u qalet għalli aħjar hekk ikollha neni. Mhux probabbli għax tfissidha u naħseb kif jgħidu, tfissidhom it-tfal l-għar ħaġa li jagħmlulek. Jilek kiet. Naqom fiżda. Mhux hekk. Allura ilek taħdem hawn? Millum. Illum? Illum bdejt taħdem hawn. Iva, daqsija ilu. Sejlu bdejt taħdem hawn inti jiġifieri? Iva ta'. U ma' Manolita kollox iddiskutejt il-paga eżempju. Rigward paga kull ma qalt li pal-lotterija, imma tabbilx rasek għalija jiena nistenna. L-aqwa li mbagħad noħodhom aktar tard, noħodhom hu. Eh, għadlek Manolita li l-lotterija sa paga. Qalt li kollox miskina. Kollox miskina mhux hekk Manolita miskina, eh, miskina, u maskina Manolita. Ma fametekx fuq il-leafs, il-leaf, fringe benefits. Iva, qalt li fil-miliet ma tihomx shutdown inti lil ħaddiema. Imma ħa ngħidlek għandi bżonn mistax shutdown fil-miliet. Dak għax nagħmel nimla xi formula. Ma jimportax issa nitkellmu nirranġaw nirranġalek jiena. U x'għandlek iktar allura Manolita, x'għandlek iktar Manolita? U qalt li inti l-boss u xi kultant xi ftit żorr mal-ħaddiema, imma qalt li inti taħdem b'sistema taf. Eħ, x'sistemi? Li l-ħaddiema. Ma trix tgħidli kważi kważi li jibżgħu kelmuni u x'il-ħaddiema? U li għandhom jollu subajhom ukoll. Mhux hekk, ismani, jiena naħseb li fimta ħażin tal-Manolita inti. Għax isek kif qed tispjega, Manolita qaltlek li jiena l-boss. Però fir-realtà kif huma sejri l-affarijiet hawn ġew, kollox hija tmexxita. Kollox hija tmexxi. Vera? Kważi kważi jekk ngħidu hekk hemm promotion. Mhux promotion. Mhux tajtiela però imma għax ħadita hi il-promotion. Ekku, ekku. Però ħanejdlek, taf x'inhi l-biċċa tax-xogħol li din il-promotion li ħadet Manolita saret il-General Manager, HR u Financial Controller. Però taf x'naħseb jiena l-intervju lilek. Min għamil lilek? Manolita. Allora mhux Manolita. Naħseb li spy titmur ftit barra ma tafx inti jiddej u fl-istess pożizzjoni. Oħroġ oħroġ barra li kont se ngħidlek huwa li jekk Manolita mlitlek l-intervju, Manolita tiġi l-boss tiegħek. Manolita. Manolita. Kollox sew. Ħan oħroġa ftit barra tafx. Mela, le. Oħroġa, oħroġa. Show off TV, grazzi al Berocca. L-ID card number niżiltu lek, dik l-address niżiltu lek. Ja, għal-frisk, u għaw. Nejdlek li ktar jek namlu xil sezzijat nirrekordjaw għawak, ja, għal-frisk, għuna u sħana. Allora, inti ċerta li kontenta bil-bicċa xoll li tawk, bil-row li tatek Manolita? Kontenta fuq xoll. Kontenta fuq xollok. U ma tixtieqx forsi jinna fil-paga żida jew forsi. Ħanejlek ara, dilli tolli subajk biex tkellimni m'għandikx għalfejn tolli subajk biex tkellimni. Tiġa qedlek dik mhux vera li biex kelmuni l-ħaddiema li jolli subajk. Tista' taqbad u tgħidli li trid tgħidli. Kieku tajjeb li forsi nżidu
kem ħarira l-paga? Ejja, kem xtaqt iż-żejt? U le, mhux ħafna, forsi 50 euros. 50? Inżidu 200, tajjeb, tkun kontenta b'200? Ħafna. Mela 400 tkun ħafna iktar kontenta, għax vera, inti 400 ħanżiduha 400. Għandi għab titnaqlek bħalissa. Anki jien għandi għab titnaqlek għalilek għax inti bis-saħħa tiegħek illuminajtni kif il-ġurdin nista' taqlu rasu. Il-ġurdin qed. Semmejti Jordan? Jordan xieħ, ma mhux Jordan ta' vera, ta' Jordan espressjoni, metafora, fejdu bil-Malti. Isma, jiena preparajt lek kontratt hawnhekk sieħ sewwa, għandek il-kundizzjonijiet vera favorik, minn ħajħadmek ma jista' jinħalb xejn milli qiegħed iħadmek, ovvjament huwa kontratt indefinit, kif qed leżiet lek il-pagara 400 euro, issa ħalli f'idejja nirranġalek jiena mal-boss tiegħek tajjeb Manolita, kif qed lek għallif dejjem saqsi lilha xi ovvjament tiġi il-boss tiegħek tajjeb u ovvjament il-paga trid dejjem tistennija minn għandha x'la tħadmek hi. Ovvjament ittielek hi. Welcome on board. Grazzi, grazzi Viola. U tirranġalek żgur, ħalli f'idejja. Grazzi Viola, ta' thank you. Manolita? Eżatt, ma sa. Eżatt, wasalt anke inti. Kemm ngħidlek naqra di għax naqra importanti, ta'? Dik importanti? Importanti ħafna. Isma' nipoġġi naqbel qiegħda ġin importanti iktar. Eżatt wasalt biex nispjega. Imma mhux aħjar nispjegalek. Ejli wara poġġi bil-qiegħda, isma'. Mpoġġi bil-qiegħda mela, xi ġej. Owen. Taf kif iktar kmieni konna nitkellmu niddiskutu fuq il-karriri tagħna u l-fan club tiegħek. Issa dan ovvju wara. Inti iktar stabilit kif għedna. Sewa kont taħdem bħala attur, direttur, tmexxi kumpanija, producer fix-xena ilek wis. Issa jiena taf li kont qed naħdem fuq dan il-proġett ta' Show of TV Radio. Biex inti ġejja? Issa, tieni ċans. Issa biex inkompli niftaħ il-karriera tiegħi u fl-istess ħin intik exposure. Ah, grazzi. Jiena f'kulħadd naħseb, jiena bniedem itini opportunità inroddulu lura. Tibżax ħatrot lura. Tiġifieri. Kont qed tgħidli le kompli. Sewwa, ir-radio dram, mela Owen. Taf li aħna jiena u Max konna qed nippruvaw inxandru lejla Awstralja. Issa dan nixtieq nagħmlu biex ovvjament inżidu l-viewers u ovvjament inġibu iktar riklami, jiġifieri iktar finanzi għal Show of TV u anke inżidu il-manpower. Tajjeb, ara fil-fatt huwa tajjeb li la qiegħda taħseb għal manpower, trid taħseb għal finanzi wkoll għax ħajkollu bżonn finanzi. Minu għax tliftni? Le, kompli spiega li kontet tispiega. Sawa. Mela, jiena biex inwettaq dan, iġifieri, niftaħ il-karriera tiegħi u fl-istess ħin intik exposure anka fuq ir-radio, iddeċidejt li ħanibda jkolli section radio aħbar. U x'nagħmel? Fejn? Ħanibda intik script, għandi wieħed lesta hawnhekk, u ta' kull ġimgħa ħatibda tagħmel xandira ta' ħbarijiet lis-semmija tagħna. Grazzi xorta għalbek nara, mhux għax irid nidher li ma naċċettax l-opportunità li qed tittini ta' għax vera opportunità sabiħa, però aħjar li. Ma jiġri xans, huwa proġett kbir jiena biex ta' kollox. Le, ara ħanejdlek, ma tantx toġob nilbiċa ta' xogħol. Jew kellha ħanpoġġilek hekk, ħanaħsibha ftit, nista'? Ħanaħsibha ftit. Taf x'irid ngħidlek bil-ħaq. Waslu xie affarijiet hemm barra. U għandi bżonnok tiffirma li naqraw hekk biex id-delivery ovvjament tkun tista' toħodha l-aħjar ħaġa li tiffirma hawn isfel, jekk jogħġbok? Jiġifieri jiena sejt signitri tal-kumpanija. Żgur li sejt signitri tal-kumpanija. Firma. Jiena mela da żgur. Firma. Tajjeb. U dan xi jiġifieri da. Proset tafda. Għax ħadkun tafda l-waqt, ħadkun tafda l-waqt għax firmajt, proset. Okej. Is-sera tat-tajba nilqgħukom għal Show of TV l-ġurnata tlieta u għalhekk eżattament f'dan il-ħin fuq One jirritorna ta' kull ġimgħa Show of TV.
it-tieni ġurnata tal-ġimgħa u min jaf kemm minnkom tiġa qegħdin joddu kemm qed fadal għall-weekend. Iva, fadal tliet ijiem biss għall-weekend. Għax tajb li ngħidu li hemm parti mis-soċjetà li l-għan prinċipali tagħhom ikun dejjem li joddu kemm qed fadal ġranet għall-weekend. U din il-parti tas-soċjetà żgur li għandha tirringrazzja għall-weekend grazzi għal dawk l-individwi kollha li kienu parti mir-rivoluzzjoni industrijali. Għax tajb li ngħidu li l-weekend ġi kreat lura fis-snin meta kien hemm din ir-rivoluzzjoni industrijali grazzi għal ħaddiema li kienu jaħdmu fil-fabriki ta' dak iż-żmien. Meta ngħaddi biċċ informazzjoni hekk dejjem naħseb bejni u bejn ruħi li aħjar li meta ngħaddi din l-informazzjoni jkun ħdejja monolita. Forsi ma tafx kif nellema xi ħaġa. Tismani trid, ara kemm tagħtini fuq u tirrabja miegħi tgħid li jiena naf, jiena naf. Ma somma ara niċċajta qiegħed għax mara jkun hawn min jgħid li jiena sessist u qiegħed nipprova kif taqbad tgħid ngħid li jiena aħjar minn monolita jew hekk m'inhiex assolutament tajjeb. Għax jiena minn ajra ma noqgħodx. Tajb li ngħidu di sinjuri li jiena għalija Manolita hija l-essenza tal-ħajja, però hi kultant inħossa pis fuq saqajja. Sinjuri, la Manolita! Kienet tistenna xi baqra di, la issa. Baqar. Mhux ta' ħajdi di. Ħajdi. Mhux ta' ħajdi dil-kanzunetta. Kemm inti xi kkulturat. Sound of Music di Cohen. Sound of Music. Sound of Music hemm vera fejn kbira. U vera fejn kbira ta' Julie Andrews. Kont ħobbu Sound of Music. Tiċċajta. Kont qod nagħmlu rewind u fassor biex narah kollu. Minn dak it-tip ta' tfal. Minn dak u meta kelli 13 kont niktab li jisimni Manolita von Trapp. Kif kienet toqodlu fuq il-label tal-Pitazz minn jafkom kienet twila? U lemma jiena kon niktab żgħiru mad isma' fuq Julie Andrews dik. Sar minna dik. Dik taf x'kien kont ta' ngħidlek, dik taf x'kien ġrala, dik kienet għamilet xi operazzjoni Singer's Node. X'inhi? Ma nafx eżatt x'inhi ovvjament, però min ikun ikanta ħafna apparently jitrabbilu kallu ma' Grizzly. Toqgħod tinkwieta ta' inti fuq qadel biċċa tax-xogħol. Ija ma tibdix moħħok biċċajt, ħa ngħidlek l-ewwel. Di insomma għamlet din l-operazzjoni u marret il-ħażin. Apparently li ħena ma stax tibqa tkantek tar jiġifieri. U ħadd ta' bikbira inti. Ħafna. Però smani Manolita serraħ rasek għax lilek din il-biċċa xogħol ta' Singer's Node qatt ma tiġrilek. Għax rab kallu fuq kallu qatt ma jista' jitrabba. Kemm inti funny. Jindaħqitni lili. Isma' kif bqajt fuq in-nuċċalli x'għamilt? X'ejju. X'għamilt? X'ej, għamilt. Bdejt inkwieta l-mhux qed tara. Inkwieta u għamilt test DIY Ultimate test created by people with a vision. Sekunda. Senini, imli li naqra ħammur nġibu. Ġibtu ġifieri da xrajtu online jew hekk? Downloadajtu minn fuq l-internet ħan ispjegalek. Kull m'għandek bżonn printer jiġifieri ħan ispjegalek minuta. Hekk tagħmilli. Imlili. Imlili, issa jiena x'ħan imlila, x'ħan nagħmilha. Imlili. Dan iddownloadjajtu jiena. Eħe. Dan iddownloadajtu minn fuq l-internet. Issa, inti ħażhom dawn sewwa. Ejja hekk, ejja hekk, ejja hekk. U inti żomm dawn il-boards. Eħe, mara ħan nitfa' dawn. Prosa titfa' eżatt, eżatt, ma tafx iżomm kollox. Rotella jkollok bżonn. Eħe. Aqbad tarf. Issa qlina li ħaniġri ħanersaq metru u naqrom. Da approved mill-Medical Council? Le, sibtu minn fuq l-internet, u huwa DIY test. Pros. Mbagħad mali naqra dawk, nerġa' metru lura, naqra t-tieni board, jiġifieri jindik xif li t-tieni board, u mbagħad nerġa', fimt? Fimt x'għad ngħid? Fimtek, fimtek. Le, huwa sempliċi ta' ġifieri, kulħadd jista'. Tajjeb, x'ismu eżatt dan il-. The ultimate DIY eye test created by people who have a vision. Prose, tu naqra kemm xejn offensiv, ġifieri bħala isem. People who have a vision u mbagħad dawk kollha li għandhom bżonn nuċċali. Ħadd mur metlu lura. Iva, mela, ħadd nibdew. Tlaqna. Metru. Right. All right. LMFAO. I'm sexy and I know it. TYT. Take your time. Iqaf. U BRB. Be right back. Taf li dan huwa xi ħaġa serja. Qed ngħidlek. Tajba l-ewwel waħda serja. Ħan nersaq metru ieħor mela neħi lil board. Koll abbreviations taċ-chat. Ejja, ħadd tad-distanza ħan neħi minn ejja. Eżatt metru ieħor neħi. It-tieni waħda? It-tieni waħda, please, eżatt. It-tieni waħda. Proset. X'inhu ma ħanarek nafhom xejja. TBH. To be honest. BTW. BTW. By the way.
FTW. FTW, FTW xit fisser? Inti tamlu jew jiena? Ittilet waħda, please, għan irsaq metru ieħor. Irsaq metru lura tlaqna. Metru ieħor. Sejra lura, ilek sejra lura. Mela bħalek. Oroċ fil-ġdina naqra. Ejja, ejja, kxif li. Ejja, ittilet waħda, ittilet u laħar waħda. YK. Titpeċ pitch għax ma joċ. YKWIM. Xit fisser? You know what I mean? SWK. Ma jaf xit fisser laqqas. U OGM. OGM. Oh my god, mandiġ bżonnu ċali. Le OGM. OGM. Owen Grumpy Monster. Owen Grumpy Monster. Ismettara kif mandiġ bżonnu ċaliet. Għatoqtejt li għandek bżonnu ċaliet. Ħanejlek lajnejn huma strument inkredibbli Manolita. U għadek ma tistax temmen kemm jafu u jagħmlu affarijiet u kemm huma kapaċi jagħmlu affarijiet ukoll. Kont taf illi għajnejn il-bniedem ġewwa aħna nistgħu nteppu għajnejna ma tnax il darba fil-minuta. U taħseb li l-bniedem kapaċi jaqta' żbajnejh miftuħin? Tossew qed naħseb fiha. Ejja naraw flimkien ftit fatt interessanti dwar għajnejn il-bniedem. Tbien fatt interessanti dwar għajnejn il-bniedem. L-għajnejn kapaċi jaraw madwar 10 miljun kulur. Minuta, kuluri mhux seba' hemm, il-kuluri tal-qawsalla? Man dawk il-kuluri primarji, mbagħad hemm il-kuluri sekondarji u l-spektrum tal-kuluri kollha. Tassew. Kont nagħmlek li tifhem iktar fil-kuluri ma għalilek peress li tara kollox technical air. Fatt interessanti huwa li hawn nisa li għandhom ġenetika superjuri u jaraw 100 miljun kulur. Case in point, int Manolita. Żgur għandek din il-ġenetika, għax anke l-affarijiet li ma jeżistux tara? Ha, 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 vera fani, kemm inti fani u qed iddaħħani, ha. L-għajnejn jaraw l-affarijiet ta' taħt fuq. Imbagħad huwa il-moħħ li jipproċessa din il-viżjoni u tiġi kif suppost? Ċerta li moħħok jipproċessa din il-viżjoni man. Daħħa. L-għajnejn u l-megapixels. Kull għajnejn kienet kamera digitali kien ikollha 567 megapixel. Kamera ta' iPhone 6 għandha 6 megapixels. Wieħed għandu jammira li għajnejna huma high resolution. Ħlef wara li toħoġ igrok? Possibbli jew impossibbli li tagħta żbajnejk miftuħin? Fiżikament huwa possibbli li meta tagħtas iżżomm għajnejk miftuħa, però din l-azzjoni ma tiġix naturali u trid tikkonċentra u tikkontrolla r-riflessi. Pruva Owen. Taħseb li m'għandix nagħmel? Dak għax m'intix multitasking bħan nisa. L-evoluzzjoni tal-kuluri tal-għajnejn. Owen, sa 10,000 sena ilu, il-bnedmin kollha kellhom għajnejhom kannella. Imbagħad bl-evoluzzjoni ċertu nisdew jitwieldu b'għajnejhom blu, bħali. Tixtieq. Interessanti wkoll li apparti l-bnedmin l-unika speċi ta' xadina oħra li għandhom għajnejhom blu huma l-lemur. L-lemur huwa dan. Dak jien. Le, sorry, mhux dan. Dan. Isom tip ta' xadina mfattra. Għajnejn il-klib u l-qtates. Il-klib u l-qtates għandhom tliet saffi fil-kappell tal-għajnejn. Kemm? Il-goldfish m'għandhom xejn u ma jistgħux jalqu għajnejhom. Mhux jagħmlu biex jorqdu? Ma nafx. L-għajnejn u l-korrimenti. In-nisa huma l-iktar nies li jkollhom inċidenti relatati mal-għajnejn minħabba l-użu tal-maskara. Smajt Manolita. Isu aħna biss nagħmlu l-maskara? Mon, in-nisa l-iktar li jużaw il-maskara. Inġieli tagħmel maskara. Min jien tivvintax. Minix tivvintax xejn, int anke l-uffiċċju tiġi bil-maskara. Jien. Enti, ha, anke issa għandek il-maskara? Ah! Għalih suft għajnejja. Ah, suft għajnejja. Mara, ħara xi jdellek. Ieħaf. Viola. Viola. Aw. Aw. Isma' Ħares, għamilt lek lista fil-kċina ta' xi affarijiet li jonqosna tal-miliet. Inti tista' tixi jomli? Inti illum maġla, għax għandi ftit x'nagħmel ta' naqam ħabta. Ifimni x'int lesti li qed tagħmel napprezza u li jekk teħlisomli, però jekk ħessel taħseb fil-każ nara kisax imur Owen. Nixtieq nlesti il-crossword puzzle. Semmejt l-Owen, isma, ifirmajtu l-kontrat. X-kontrat? Il-kontrat ta' xogħol tiegħi. Biex tagħmel l-kontrat jiġifieri. Ismani, peress li għadek taħt probation, mhux aħjar nistennew wara l-miliet biex anke niddiskutu naqra l-paga sewwa. Li, dak lesti ħowi u kellu jtiewlek biex tiffirmah. Minuta minix qed nifhem x'iġifieri x'kellu lesti Owen.
Isman, Manolita, għax jiena kellimtu lill-Mister Owen, tax? Kellimt l-Owen? Iva. U x'għallek? Ifem. He was very nice, ta? Għalli li kellu ikellemni l-ek fuq xol tijaj. Mela n-sertajt burta tu tajba naħseb. Iva, ta? Zid li 200 euro fi xar paga. Għalli li biex n-kellu mimx għalfejn u l-lidejja. Subajja. U għandinejt li l-ek fuq l-lif. Madre, tisa. Oh, when all right, oh, you can minti puliti. Etna rak, isek, għandek ora sabiħa madwarek. U tal-kullu vera xaqlek, uġ vera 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 xaqlek. Dik viola, li kontan laqek, ta' kontet improva nfittex il-moment opportun, pero l-ħat. Tiġal ta' għajni, ta' kombinazzjoni n-sartaj ta' għek. Fekkienet? Għek, fissalotta. L-ewel ġurnata, l-ewel ġurnata ta' xoħ. L-ewel ġurnata, kombinazzjoni mill-lower rajta. U għakta xe bditt ta' għamil biex tkellimni? Bditt ta' li subaja biex tkellimni. Kemmi ħellu għad vjuħon. Isma, minna għallek li biex tkellimni tritt ta' li subajk? Manolita. Ħelwa, naħseb femmitni ħażin dik. Femmitni ħażin. Femmitni ħażin naħseb. Allura taħseb fuq is-sistema. Xi qalt li wkoll inti qed tilha xi sistema li jiena nħobb naħdem biha u li mbagħad inqab il-bordati, taħseb li femmitek ħażin? U fuq is-sitwazzjoni tal-paga li ilek ma titħallas minn Mejju ta' 2013, taħseb li femmitek ħażin ukoll? Però ħanejdek suq għax tinkwieta ta' għax sibt soluzzjoni għal kollox. Eta, dakla, dakla, u kemm kemm inti bravo. Kemm inti proset, ħadd promotion u. Mela, mela ħadet promotion ma' Manolita, kemm brava, tgħix kemm brava, proset, Manolita. Ħadd promotion, mela Manolita. Għax jiena ħanejdlek Manolita li ilek tant narak bright, tant narak tinqala biex tnexxi l-affarijiet, tant kapaċi biex iddaħħa l-ħadd ma' ġodda, tant kapaċi biex isek kważi kważi tikkmanda kollox. Hawn ġew, allura qed might as well nagħmel kollox b'mod uffiċjali. Għandek promotion. B'mod uffiċjali? Eżatt, b'mod uffiċjali ħadkun responsabbli minn kollox, inkluż il-pagi, ħajġu fidejk. Ma għanħroċ il-pagi ġifir. Eżatt. Jena ma sax nabat nħroċ il-pagi. Użgur li tista, użgur li tista, Manolita, xinti fil-fat il-ġimali għadi t-firmajt kontrat. Fejn ti għedha t-impiega l-viola full-time miegħek u ħajkollok tibda tħalla sa' inti, ta' Manolita. Proset. Ta' xe ħnejn il-minħalla? Waslu xie affarijiet hemm barra. U għandi bżonnok t-firma li naqrawek biex il-delivery ovvjament tkun tista' toħodha. L-aħjar ħaġa li t-firma għaw isfel, jekk jogħġbok? Ġifri, jiena sejt signature tal-kumpanija. Żgur li sejt signature tal-kumpanija. Firma, firma. Jimena, da żgur. Firma. Għamilt li frame up. What a wonderful display of togetherness. Ej, wasal xi ħadd. Minn ġi? Ara mal-Wikipedia. Sellim lek. Xana Wikipedia. Isma, inti firmajti kontrat? Le, ma għalek, rrit kolli kontrat biex nifirma għalek, rrit nkellmek fuq. Isma, ma importax, għax Manolita għadha kemm ħadet promotion, sar general manager, financial controller, u kważi kważi nistgħu ngħidu li kollox taw ġew kontijiet, paga kollox fideja, ħadd ħosibek hi taw. Fideja. Cheers. Mhux ma ninkwitax jien mal-Wikipedia, ma li nnowilna fuq hekk, u taħti tqis qed immexxu programm flimkien. Ma għed this all happen. Jien inni narah naqas ejer l-una, Elowen, beda bret jistokja toj l-paper fil-fridġ. Mur l-em fil-fridġ. Għax għali li toħossu frisk. Ma tifissa li u bej, birid bil-fors il-gaza zaw il-lejba. Inti immaġina raġel pa Elowen bil-gaza zaw il-lejba. Xtara pusċer inti fali fija. Għada xkedda tani biex raqqat. Għawin raqqat fil-pusċer mur l-em man. Isma din, darba minnom ġew tal-Londra bil-delivery. Tafħu fil-ċina zomma mostaġġi. U mullem, u għajma, this is ridiculous. This is not the Owen I know. Taf, kienna għadba taf xpen kiena Owen, CID, Secret Services. Ta' kienna la kontina li 1000 euro għall-aslu biex nishtu bekleġ. 1000 euro. U le, he's been just randomizing numbers. Jien fej kont, ma ta' ġawad għall offrijiet. Ah, xew smani, un bat wise, eh? Li għamel jamlu minn taħtat ma jinduna. Pero la li għamel għalija ta' viola. Mela, l-ewwel tefa riklam fuq il-gazzetta li jrid jimpjega babysitter. Issaqsinix x'irid jambija babysitter. U mbagħad ġennina biex titlaq mix-xogħol il-din viola, tifla bħal dik qasqat ma bidlet xogħol biex imbagħad ma ridix taħdem hawn. Issa rajjena kux ħanħallija hekk titlaq wara li ġennina. Eqbad hija tisa' inħalla sajjenu. Yes, yes, very, very admirable. Ma taħsibx li nħalt iż-żela tiġifieri. Sawa għamilt imma jiena, what's the point of hiring someone else ngħidilha? M'għandix idea. Però ħanħalla sajjena, issa ħallija li jaħi spiċċa mingħajr paga, imma ma jimpurtax drajtu, drajt naqla fuq wiċċi,
Għana musan għalli mpiegati. Man, nismani, jek tritnejn jek ta' nistan. Inna li ma tarax Wikipedia, jiena din hi, irrit insolvija wahdi, issa nħallasa jiena. Man, we are in this together, we are a team, I can help you. Le, Melkim, le, I insist, le, insisti ne, ma jistax ikun. Le, I insist, please. Kem kellek moħob nħallas? 30% mil paga. 30% naran a problema, xe il-numru farradi. U taf kif anka biex intiket fi ħajkolli a problema, 50% Wikipedia. 50%, yes, thank you. Ħallas li 50% tal-pjaga ta' Viola, xe ma niflaħiex. 50. Esma, ajja ħan laqek naqra ma lajni. Wikipedia. Hello. Ronald Briffa. Hello. U Stephanie Aġus. Hello. Wikipedia u għas-sors ta' informazzjoni. Tana, issa, wara li kellimkom naqra Ron, inti m'intix persuna ta' x'intelligenza kbira u inti f'nimistefni ta' taħt leverage. Issa ġifieri ħatmorru naqra ma' Wikipedia ħajtkom sa' fuq u ħajmilkom lecture. Ejjew mi please. Ħaj kulturakom. Okej. Prova toqgħod mill-ballroom. Fittara ħaġa mhux tixtraħna. Grazzi. Ta' ġibni tbellaħni kemm iddum biex tomoda kelma, inti stravera. Ċekkilhom ħażin. Mettilhom xi ħażin f'nofs minuta waqgħajtilhom il-moral tagħhom jaħsra mal-art, però m'hemmx tagħmel, ma jimpurtax, ismani, però naħseb għamilt biċċa tax-xogħol tajba li tellajkom naqra fuq għalkemm m'alax fejn qiegħda fuq għax l-appartament qishom ta' Mary Poppins. Ħadhom tur. Ma l-appartament qishom ta' Mary Poppins għax tibgħatom fuq u ma jandix fuq, però ħaġa tal-iskantament daw il-mistiedna. Ma nax fej morru, għax ma jqpawx jidru. Wasal il-ħin ta' riċerka, wasal il-ħin sabiex namlu l-kollegament ma' Mimi. Issa spaj, issa, obdi ftit. Iftaħalek, ejja, l-aħħar ftit. Issa, iva li xed tagħmelek. Spaj tħalli nix nirrabja, għadek għat ma rajt nirrabjata, imma jekk nirrabja tibki. U ħanejlek, jekk ma tobdinix, il-lejla tolqos fejn Mr. Owen. Żgur. Inti qed beżza ir-robot minni? Forsi tisma' ftit, għadek ma tafx kemm infiżda. Infiżda? Inti ħanejlek x'tagħmel trid biex tisma' dik ir-robot. Taqbada xejk qiegħed ngħid u forsi ma tafx kif tiżluga. Isma, toqgħod tajjatta min jisimek jien għan-nejni tagħha ta' jien qatt ma rfajt idejja fuq it-tfal. Proprjament mhux tfal issa, għax dik brimba u robot, però fil-każ ma rġax nużada tip ta' lingwaġġ. Skużani. Isma, Mr. Owen, dak il-raġel mibni li kienem min wajt. Ron. Ron. Etlek raġel mibni. Tajtek adġettif mibni. Le, mux Ron. Raġel mibni min kienem. Raġel twil. Inġissem bid-dangeri. Bid-daqna. Ajni xskuri. Ekku jitkellem bil-Ingliż. Inti għal-ġardinar tejt. Dak ġardinar. Ġardin. Mela idej ħorox. Jawoġ, bok int. Minni, asnaf xed nagħmel minn xejn rajtu. Isma' dak taf li qed jagħmel il-martial arts ukoll. Attaħħa! Ewwejja! Mela, mela, dak. Singil. Ekkux single ma nafx, però taf xi smajthom jgħidu l-ġimgħa li għaddit. Li għadu Virgini. Virgini. Dak qalu. Insomma, ta' nżanżnu jien. Mqarba inti, Viola, mqarba, kwita, kwita. Isma, jekk oġbok daqshekk fil-każ, jekk trid nista' nkellmu naqra jien hummen tumen. Grazzi, rajta qalbek, imma l-mamma dejjem tgħidli dak li trid binti iġġilet għalih inti. Grazzi, Mr. Owen. Proset. Kwita, kwita. Ej, spaj. Ara, mela wasaltu, guys.